Pero laqas, laqas, ma nistan ninsa li sa 4-5 snin ilu qaqas il-Munita Ewropea marittu. U soluzzjoni għall-sfida ta' pajjiżna kienet dak iż-żmien mhux il-Munita Euro imma żvaluta l-lira b'10 fil-mija, aqbad il-pensjonijiet u aqtalhom 10 fil-mija minnhom. Aqbad il-pagi u aqtalhom il-10 fil-mija. Da jriduna innessuhom. Kif innessihom? Tal-pariri li intom mhux xi ġenerazzjoni ġdida, jew ġenerazzjoni li spiċċat sparixit, intom in-nies li hawn f'dal-Parlament illum fiċ-ċirkostanzi. Allura, skużawni ta', imma l-pariri tagħkom bil-fors irid narrom fil-kuntest ta' dawn l-affarijiet. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' bħal m'għamel fis-snin li għaddew elenka lista ta' affarijiet li skontu. Jom għamilna xej fuqhom, jom sor xej fuqhom, għamilha kull darba di sa drajta. Allura qabbadt in-nies tiegħi minn xi ġimgħa ilu. Għatilhom ippreparaw li daqsxejn fejn wasalna fil-proġetti kollha. Għax sa jerġa' għamilna l-istess ħaġa. U jiena l-estejn hija m'inhiex sa noqgħod naħli ħafna ħin il-wieġeb il-punti kollha tax saru ma sarx, però sa npoġġi fuq il-mejda aġġornament tal-miżuri kollha illi semma l-kap tal-Oppożizzjoni uħud minnhom illi twettqu. Uħud minnhom qegħdin fil-proċess li jitwettqu, uħud minnhom qed jistennew l-loti tat-tenders, uħud minnhom qed jistennew il-permessi tal-MEPA u tantu tant affarijiet oħrajn minn għandu l-ħin ifittex u jara r-riżultat kollu hawnhekk, Mr. Speaker. Naħseb illi sa jkolli nħaffef fid-diskors tiegħi. Diskors taż-żewġ budgets illi għamel il-kap tal-Oppożizzjoni, jiena kelli ċans nerġa' narhom biex nifriska ftit il-memorja. U naturalment indunajt li f'dawk id-diskorsi għalinna ħafna affarijiet, gvern li berba għal raġunijiet ħżiena, meta l-ekonomija kienet sejra aħjar u issa ma jafx ser jaqbad jagħmel kien għalinna sentejn ilu. Mhur għajlu li sentejn wara ċejta hawnhekk u rrappurtajt il-progress u s-suċċess kollu li pajjiżna għamel, inkluż ukoll issa kien qed jgħid li Tonio illi kellna dal-Ministru Ġermaniż illi ġi f'pajjiżna u qalilna li Malta hija mudell eċċellenti ta' suċċess illi għandkom għax biex tkunu gburin. Sentejn ilu kien qalilna fid-diskors tiegħu attent ta' tfqir f'eżerċizzju ta' pjanar ekonomiku minn min falla fl-iktar affarijiet bażiċi ta' tmexxija ekonomika. Ora minna dak li nexxinna nagħmlu Marelli, aħseb u ara x'konna nagħmlu li kieku ma minniex da li qed jgħidu eżerċizzju ta' pjanar ekonomiku. L-verità li l-Oppożizzjoni manda ebda pjanar ekonomiku hija teorija ekonomika mibnija fuq torri ta' Babel u torri ta' Babel mibni fuq il-ramel li malli tonfoħlu jikkollassa kollox. U dali ġaralu dispjaċini ftit għall-onorevoli Mangione, Charles Mangione, meta rajtu nhar it-tnejn fuq program u tellawlu fuq l-iskrin u qalulu isma' li kieku kellna nagħmlu dak illi qed jgħidilna l-kap tal-Oppożizzjoni. X'kien jiġri? U telat iċ-ċifra u kien ifisser li d-deficit ta' pajjiżna jitla' l 9.6 fil-mija, Mr. Speaker, u mhux qed noddu kollox. Kieku kellna nagħmlu dak li qalilna l-kap tal-Oppożizzjoni. Affarijiet tal-aġeb, affarijiet ta' waqas. Aqqas kien jaf x'ħajaqbad iwieġeb, aqqas kien jaf x'ħajaqbad iwieġeb, għax m'għandux weġiba, għax il-verità hi li ma tistax tipprova toġob il-kulħadd il-ħin kollu, trid tagħmel l-għażliet, u l-għażliet ħafna drabi ikunu jfissru deċiżjonijiet illi mhumiex faċli. Issa bieħa f'diskors minnhom waqt għax qalilna. Isimgħu di għax di vera tajba. Gvern Laburista jagħmel bħalma għadhom kif għamlu il-gvern soċjalista Spanjol u l-gvern Laburista Ingliż. Bella, żgur, jiena nista' nwieġbu illi aħna m'għandniex għalfejn naraw gvernijiet oħrajn x'jagħmlu u ma jagħmlux, m'għandniex għalfejn nagħmlu dak li qed jagħmlu gvernijiet Spanjoli u l-gvernijiet Laburisti Ingliżi. U tantu tant affarijiet oħrajn, imma insomma, ħallihom, ma naħlux il-ħin fuqhom. Mr. Speaker, nhar it-tnejn li għaddew il-kap tal-Oppożizzjoni għamel ħiltu biex jaħbi il-progress illi pajjiżna qiegħed jagħmel, huwa progress illi illum reġistrat, ikkonfermat, approvat minn kulħadd, mhux biss l-Unjoni Ewropea, imma anki minn korpi kostitwiti, anki minn Maltin u mill-Awċin. Is-suċċess li pajjiżna qiegħed jirnexxilu jagħmel anki jekk qatt fadlilna ħafna żejt nagħmlu, dak is-suċċess qiegħed hemm biex kulħadd jara. Sal-kap tal-Oppożizzjoni naturalment ma jaqbillux illi fejn qed nimxu tajjeb dak il-riżultat joħorġu fil-beraħ. Għaliex hu stess kien qal f'programm reċenti wkoll fuq it-television "The end justifies the means". Traduzzjoni bil-Malti tafu kif inhi? Nagħmel li jaqbilli. Jiġifieri anki jekk li nagħmel hu ħażin, imma jekk jwassanni, allura nagħmlu. Alla volja ħażin, basta jwassanni fejn qed nasal. The end
justifies the means. U hija naħseb vera filosofija tal-oppożizzjoni u tal-kap tal-oppożizzjoni. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar kif kont qed ngħid aktar qabel ambizzjoni waħda biss għandhom dik illi jirbħu l-elezzjoni li ġejja. Mr. Speaker, ilu sentejn sħaħ jipprova jgħid lil kulħadd li dawn is-sagrifiċċji ma kienx hemm bżonnhom. Anzi jgħid ukoll li l-Gvern għandu bżonn jerħi rridni u jkompli jissuġġerixxi strateġija ekonomika, jekk hi strateġija ekonomika, totalment żbaljata għaċ-ċirkostanzi li qegħdin ngħixu fihom. Nhar it-tnejn li għaddew uża dil-frażi għalli hekk sa nikkwota kelma b'kelma. Se ngħid xi ħaġa li ser tixxukjah il-lejla lill-Prim Ministru, il-kriżi internazzjonali teżisti. Tajba din. Mela. Vera xukjatni. Għax ixxukjatni fis-sens, għax din mixejn ħlif ammissjoni. Li dak li ilu sentejn u nofs jaħbi, jaħbi. U jaħbih biex il-poplu tagħna ngħidulu, isma, da mhux sew tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilmata. Le, mhux sew, da l-gvern kattiv li qed jipprova jkissirkom, da mhux sew da. Jipprova jaħbi dan kollu billi kien qed jgħid le da mhux tort tal-kriżi internazzjonali. Fl-aħħar, ħarġet. Ħarġet uffiċjalment qed issa fid-diskors. Jaċċetta li għandna u kellna kriżi internazzjonali illi tieqpa tafasna. Allura, Mr. Speaker, jiena bdejt ngħid imma allura issa li qed jirrikonoxxi dil-kriżi internazzjonali. U allura ma jirrealizzax li l-istrateġiji, ġifieri d-deċiżjonijiet li aħna għandna nagħmlu għandna nieħdu għandhom ikunu deċiżjonijiet li noqogħdu attenti ħafna lihom. Li jfissru li aħna qabel xejn qabel kollox. Nipproteġu l-postijiet tax-xogħol, li noħolqu iktar xogħol, li neqgħu kompetittivi, li aħna s-sussidji żejda naqtawhom. Li kull ċentesmu tat-taxxi tal-poplu tagħna għandna dover morali sagru dejjem. Imaħseb wara bħalissa li naraw li da kull ċentesmu, dak il-ċentesmu jissarraf f'affarijiet li huma taġġi tal-pajjiż. Da ma jarax. Kif ma jsarrafx il-kunċett li hawn kriżi li qed tkisser pajjiżi kbar. U ma jirrikonoxxiex da. U jieqpa jagħmel u jinsisti fuq sitwazzjoni illi ma tagħmel xejn ħlief tikkomplika il-ħajja għal kulħadd. U flok jispiega lill-poplu tagħna li dan huwa mument ta' sagrifiċċju, mument ta' responsabilità li għandna l-kol kemm aħna nieħdu jiqpa jiġi hawnhekk u jirrakkomanda deċiżjonijiet illi kulħadd qed jgħidlu, Mr. Kulħadd qed jgħidlu. Ikun ħażin kieku l-gvern ibiddel id-direzzjoni li qed jieħu f'dak li għandu x'aqsam ma' ekonomija li qiegħda tgħaddi minn dal-mument u jirnexxilha tirkeb il-mewġ illi huwa għaddej. Jien insaqsih int sinċerament temmen li jien messni fil-kuxjenza tiegħi ħallejt it-tarsna kif kienet. Sinċerament temmen, ekwedna għalli. Jiġifieri, għall-kap tal-oppożizzjoni, iċ-ċirkost, ara l-periklu ta' dil filosofija. Li inti jkollok politiku, u minu. Illi jimxi biss, tajjeb, ma dak illi jkun għamel fil-moment partikolari, u ma jaġġustax skont iċ-ċirkostanzi li jkunu qed jiżviluppaw. Dik il-politika tal-Partit Laburista affarijiet illi huma irresponsabbli, Mr. Speaker, u li jfisser għaliex u jispjega għaliex sfortunatament tal-pajjiżna. Sfortunatament tal-pajjiżna. Meta kellna gvern li dam 22 xahar, da li ġaralu, Mr. Speaker. Kien gvern li dam 22 xahar taf għaliex għax ma kellux il-kuraġġ li jaġġusta skont iċ-ċirkostanzi. U situazzjoni partikolari li jkun qed jiffaċċja dak il-ħin għax l-ewwel interess tiegħu huwa li jiddefendi l-postijiet tax-xogħol tal-Maltin u l-Awċin u li jara li pajjiżna jimxi l qudiem mhux imur lura dak id-dover tagħna, Mr. Speaker, u mhux iċ-ċabċib u mhux li bujar imma li fil-għaxija morru nordu u l-kol kemm aħna ngħidu ħadna l-aħjar deċiżjoni għall-pajjiż onestament skont kif tgħidilna l-kuxjenza mhux skont kif jgħidilna l-kap tal-oppożizzjoni, Mr. Speaker. U allura jina din għajdu l-kap tal-oppożizzjoni, jien kif dejja għamilt fil-ħajja politika tiegħi u jalla l-bambini jkompli jiddiriġini biex il-kol kemm aħna niqpaw nimxu b'dal-valur. Jalla il-wedit li nagħmlu kollha nonorawhom u nagħmlu ħilitna kollha la darba minna l-weda dik il-kelma rridu nżommuha. Imma nżommuha fil-mument li jagħmel il-ġejt għall-pajjiż, Mr. Speaker, inwettquha fil-mument li jkun ta' ġejt għall-pajjiż. Dak il-kuraġġ tar-responsabbilta tad-deċiżjonijiet illi aħna rridu nieħdu. Iva, għażliet diffiċli illi rridu nirrikonoxxuhom u għażliet illi ifissru ħafna għall-pajjiżna. Malaj,
anki għaliex huwa importanti biex nifhmu x'qegħdin nagħmlu. L-Ingilterra, deficit ta' 11.5%, se jintilfu ma' 9 miljun impik fis-settur pubbliku fl-erba' snin li ġejjin. L-età ta' pensjoni se titla' 66 sena sas-sena 2020. Se jkun hemm tuħ enormi ta' perċentwali jitilgħu 30-40% fin-nefqa ta' kull ministeru. Qataw iċ-children's allowance għal ħafna familji. Żdiedu dalgħodu il-miżati tal-istudenti universitari, il-Greċja. Deficit ta' 14%. Minħabba f'hekk żieda fil-vet li issa fil-Greċja tela tal 23%. Tnaqsu il-pagi tal-ħaddiema kollha tal-gvern. Tnaqsu il-pensjonijiet u servizzi soċjali. Żiedu it-taxxi fuq diversi affarijiet inkluż fuq il-petrol. L-Irlanda, deficit ta' 14.3%. Li bil-problema partikolari li għandhom ta' bank partikolari tela għal 32%. Tnaqqis fis-servizzi soċjali, tnaqqis fil-children's allowance, taxxa ġdida fuq il-fjuwil skolla, zbilanċ li effettivament ġalhom jieħdu deċiżjonijiet li kienu ibsin u se jkollhom jerġgħu jieħdu grupp ta' deċiżjonijiet oħrajn. Portugal, deficit ta' 9.4%, pagi ta' ċivili mnaqsa, vet miżjuda għal 23%, tnaqsu l-benefiċi sozjali. L-Italja, deficit ta' 5.3%, friżati l-pagi ta' ċivili, titnaqqas in-nefqa ta' kull ministeru 10%. Dawk li jirtiraw iridu jaħdmu 6 xhur żejda fuq l-età tal-pensjoni tagħhom. L-Olanda, pajjiż, deficit ta' 5.3%, tnaqqis fil-pagi ta' ċivili, tnaqqis fin-nefqa tas-saħħa. Franza, pajjiż ieħor. Kbir, importanti, deficit ta' 7.5%. Żiedu ir-rati tal-income tax. Żiedet l-età tal-pensjoni u nafu il-protesti li rajna fit-toro. Ir-Rumanija, deficit ta' 8.3%. Tnaqqis fil-pagi tal-ħaddiema tal-gvern b'25%. Tnaqqis fil-pensjonijiet b'15%. Spanja, deficit ta' 11%. Qat ta' 20%. Żiedu l-income tax. Naqsu l-pagi tal-ħaddiema tal-gvern b'5%. Qataw numru ta' servizzi soċjali. Mhux se jagħti żieda lill-pensjonanti u naqqas iċ-children's allowance. Għal min forsi għandu xi dubju li qiegħed neżaġera, qiegħed impoġġi wkoll fuq il-mejda tal-Kamra dokument illi meħruġ mill-Eurostat li jagħti dil-lista twila ta' deċiżjonijiet qiebsa li pajjiżi oħrajn kellhom jieħdu mhux għax ogħla l-petrol, mhux għax ogħla ż-żejt. Għax aħna kellna nieħdu deċiżjoni ta' xogħol żejt. Daw kellhom jieħdu dak deċiżjoni mhux għax ogħla żejt. Imma għaliex is-sitwazzjoni f'pajjiżhom hija tanti kritika li aħna f'pajjiżna mhijiex, Mr. Speaker. U għalhekk ngħid li għandna xi nkunu gburin illi aħna m'għandniex għalfej nieħdu dawk il-miżuri għax huma miżuri illi kien ikollna bżonnhom kieku ma qadniex attenti fid-deċiżjonijiet illi aħna għandna. Naturalment jgħajruna bid-dejn nazzjonali. All right, għandna iva, għandna d-dejn nazzjonali li rridu nkomplu naraw kif innaqsuh meta fil-leġislatura l-oħra. Waħda mill-kriterji biex nikkwalifikaw għall-Ewro kienet li nuru lill-Ewropa illi id-dejn nazzjonali qabad it-triq niżel niżla, mhux jisparixxi, ma jinżel taħt is-60 fil-mija ta' dak li joħloq il-pajjiż. Il-verità li aħna d-dejn nazzjonali wkoll irridu nagħmlu ħilitna fis-snin li ġejjin biex innaqsuh. U biex inkunu nistgħu innaqsuh imma m'għadx nitqob xulxin. Qabel ma d-deficit jonqos minn 3% jinżel għal 1.5%, ikun impossibbli li tnaqqas id-dejn nazzjonali. U allura għalhekk l-importanza u l-urġenza li s-sena d-dieħla nagħlquha b'deficit ta' taħt 3%. Però mhux konsolazzjoni vera. Imma għandna semmuha, aħna għandna x'nuru għad-dejn ukoll ta' l-Mcast. L-università, skejjel ġodda, power station fid-Delimara, termini ġdid fl-airport, termini fl-imġar, Freeport, it-toro, il-fabriki, l-impjanta reverse osmosis, sistema ta' komunikazzjoni mill-aktar moderna, impjanti ta' tisfija ta' dranaġġ, impjanti ta' trattament tal-iskart, sptar ġdid fjamant, San Vincenz li m'għadux li mgieret, mister djar tal-anzjani u tantu tant proġetti oħrajn. Iva, issellifna biex investejna. Mela, mhux kull familja tagħmilha din. Mhux min anki jien. Meta kontatni fil-bidu, is-sellift biex trajt id-dar. Basta tkun bil-ħaqal illi inti tikkalkula li ma' żmien taqla flus biżdejjed biex tgħix u biex tħallas dak id-dejn. Dak hu s-sigriet il-bilanċ delikat li pajjiżna jrid isib.